Fil-qorti ħareġ li Keith Schembri qatt ma kien akkużat b'rabta mal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia minħabba li l-unika evidenza li għandha l-pulizija huma l-istqarrijiet ta' Jorgen Fenech. Dan ħareġ waqt ix-xhieda li tas Superintendent Keith Arno f'każ li fetħu l-eredi ta' Caruana Galizia kontra 7 persuni b'rabta mal-qtil tas-Sinjura Caruana Galizia. Waqt il-kontroeżami mill-avukat ta' Jorgen Fenech, Anna Malija, is-Superintendent Arno qal li waqt l-interrogazzjonijiet tal-Pulizija fl-2019 Jorgen Fenech kien implika lill-ex Chief of Staff fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Arno qal li Jorgen Fenech kien qal li ħallas il-flus biex isir il-qtil fuq istruzzjonijiet li kien taħ Schembri. Meta kien sfurzat jgħid għaliex qatt ma ttieħdu passi fil-konfront ta' Schembri, Arno qal li l-Pulizija kienu bdew l-investigazzjonijiet u saħansitra arrestaw lil Keith Schembri imma l-Pulizija ma kellha f'idejha l-ebda evidenza ħlif l-istqarrijiet li kien għamel Fenech b'rabta mal-każ. Is-Superintendent Arno qal li Jorgen Fenech issa qiegħed jaffaċċja l-proċeduri tal-qorti u għalhekk ma jistax jixed. L-imħallef Aron Buġeja laqgħat talba ta' ex-membru fil-Korp tal-Pulizija biex ġuri li kien mistenni li jibda jinstema' qudiemu dwar allegat stupru mill-ex sieħeb tagħha ma jinstemax. Dan seħħ wara xhieda tal-istess mara u li ħareġ li kienet ġenwina. Il-każ kien beda jiġi investigat mill-Pulizija f'Ġunju tal-2017 meta l-mara kienet għamlet rapport fl-Asta tal-Ħamrun u allegat li s-sieħeb tagħha kien ilu snin jabbuża minnha kemm verbalment kif ukoll fiżikament. U dim l-imħallef Buġeja reġgħet iddikjarat il-ħsieb tagħha b'mod ċar tant li kkonfermat li kienet iddeċidiet li tixtieq li l-każ ma jinstemax min jedda u mingħajr ebda theddid. Hija kienet diġà għamlet diversi dikjarazzjonijiet quddiem notar u avukat li kellha x-xewqa li l-każ ma jinstemax minħabba li beżgħet li terġa' tgħaddi minn trauma u mitbatija li minħabba fiha kienet qed tieħu it-terapija. Il-qorti ċaħdet appell fuq sentenza li kienet ingħatat fl-2016 meta l-ex avukat Patrick Spiteri kien ġie kundannat iħallas lura somma ta' aktar minn 1.5 miljun euro lill-ex avukat Ingliż Stuart Craigie li fl-1998 kien feda lil Spiteri biex investi flusu. Fl-2003 Craigie kien fetaħ każ kontra Spiteri. Wara dan kien irrifjuta li jagħti lura il-flus depożitati f'konta klient ta' Spiteri. L-ex avukat Malti kien saħansitra tilef il-warrant tiegħu bħala avukat minħabba dan il-każ. Minħabba li l-appell ġie rrifjutat, l-ex avukat Patrick Spiteri ġie kkundannat iħallas id-doppju tal-ispejjeż tal-kawża minħabba li l-appell tiegħu kien meqjus mill-qorti bħala wieħed bla bażi.